il ministru tal-Enerġija Mirjam Zalliet tajd li f'dawn is-sitxur sar ħafna fil-qasam tal-Enerġija u l-Gvern ja fejn Meta kienet qed jieħu fil-programm ekstra fuq TV, Mirjam Dalli insistit li qed tagħmel rivoluzzjoni. U qudiem il-kriżi enormi fis-settur tal-enerġija l-Ministru Dalliet tibqa' tajd li dan huwa l-massimu possibbli li l-Gvern jista' Dan minn kieja situazzjoni xejn sabiħa li għaddej minnu pajizna. Jekk nħares lejla xara xar snin, nara rivoluzjoni sħiħa fis fil-sistema tal-enerġija, ġifri daw mitsena mit xar snin u ix-xandir nazzjonali dal li sosnit li gvern laburista investa aktar fis-sistema tad-distribuzzjoni minkejja min li jiżjed ma diżmien qed l-problemi f'din l-istess sistema biqtuħ kostanti fil-provista. ix Minister Ryan Kallus min-naħa tiegħu referan nnuqqas investiment fis-settur tal-enerġija min tal-Gvern. U semma fos l-oħrajn il-rapport li għamil l-Auditor Ġenerali, fejn is-semma li f'dawn l-aħħar xar snin mhux vera sar investiment fid-distribuzzjoni tal-elettriku. -el L-Auditor Ġenerali Salvu qal illi bej l-2015 u l-2023 qas il-budget li kella bil billena Malta maġi investit. Rajn kallus fakkar li l-gvern falla miljara kif il-tibdil tal klima jolqot li l-pajizna u bil-modell ekonomiku li ħaddem ikkawza splużjoni fil-popolazzjoni briżultat li kibber il-pis fuq il-sistemi tal-enerġija. U huwa huwa li fil-wakt li temperaturi tal-lejn nerġanajt muċċi ta' Fatima. Fil-wakt li il-popolazzjoni tela’ b ta' mudell ekonomiku li għamlu huma, l-investiment nizel. Rajn s refera l-punt li għajmet Mirjam Dalli meta ta' li l-problemi tal-ġenerazzjoni tal-elettriku ġew solvuti, fejn faqqar li bħal saf malta un 30 mikrin minn barra sabiex pajizna il-laħak d domanda. Matul il-diskussjoni derbi ċar li Mirjam Dalli għadet tinjora l-fat li pajżna verament taw krizi tal-enerġija. fil il li l se Nazjonalista sejkompli jahdem sabiex il-flus dan il-settur verament jintużaw kif suppost.